Meta ser tiddeċidi li mażnef fil-xtiti jien għandi l-ħtiġijiet mhux biss difetti bil-mijiet għalfejn tikkritikani tkissirni tumiljani għatmed li jien perfett imminti dejjem bl-istess verdet kem sendu minħares nara dar rifless ta' raġel mejjet ħaj jiex kompromess kem sendu nizzalla għalik u għam nittalla biex nsib moment ta' paċi fuq din l-ar għajli meta sen kurħini min flok nikdem il-sini għal xejn li namel ta' kull jum għalik ma fatalli xejn aktar jiex natik lift il-ħeġġa l-luma jgħid il-ħol nżommit muħ mizdur fuq xfarajnejja id-muħ li dejjem nibza nuri f'dawn l-għajnejn fejn u rispett li wedna lil xulxin il-bikja illi il-naħbisni kem sendu nizzalla għalik u għaw nittalla biex nsib moment ta' paċi fuq din l-art għajli meta sen kurħini min flok nikdeb il-sini għal xejn li namel ta' kull jum għalik ma fatalli xejn aktar jiex natik lift il-ħeġġa l-luma jgħid il-ħol mux bajt nibkiż minn tal-bidu tal-sabir u l-ħosna erni medu meċinajdu nħosni xbajt bistazzi xmar ħazin tul isni flok nikdem il-sini għal xejn li namel ta' kull jum għalik ma fatalli xejn aktar biex natik lift il-ħeġġa l-luma jgħid il-ħol